Esperti legali ġabu fix-xejn argumenti tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-każ Jason Azzopardi u saħansitra rimarkaw kif l-aġir tiegħu quddiem il-qorti ma kienx floku. Fuq il-programm Realtà dawn ikkonfermaw dak żvelat minn One News fl-aħħar jiem li avukati ta' esperjenza xejn huma komdi bl-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni li jidher jitfa' pressjoni fuq il-qorti. Fost dawk li notaw dan kien hemm l-avukat Robert Montalto, avukat li ġieli ddefenda esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Li ma naqbilx interament mill-mod kif sar id-dikjarazzjoni hija kif qed tgħid inti dan huwa il-kap tal-Oppożizzjoni. Qed jgħidu fuq l-adba tal-qorti minuti qabel ma ħatibda s-seduta. Seta kien forsi daqsxejn iktar ikkontrollat għaliex seta wasal nagħmlu ċara dak kollu għal Dr. Busuttil kien rimedji legali f'każ li jkun hemm ħtija tappella. F'każ li sentenza tal-appell ma toġbikx tmur għal rimedji kostituzzjonali jew konvenzjonali quddiem il-Qorti Ewropea. Kollox sew. Kulħadd jafhom dak u jafhom ukoll Dr. Busuttil għax huwa avukat. It-ton fuq l-adba tal-qorti forsi eżatt kif ħatibda l-kawża kien li meta wieħed iqis illi l-mezzi tax-xandir kollha kienu qegħdin isegwu u kienu ħajxandu dak li qed jingħad, kieku nagħmel analoġija żgħira għalkemm każ totalment differenti, kien l-istess żball li għamel il-Prim Ministru Edifenek Adami meta kommetta ruħu l-każ tal-korruzzjoni tal-imħalfin tal-2008. Tal-istess fema kien l-avukat Andy Ellul. Jiena lija żejda. Fis-sens dana kif qed jgħid tajjeb Roberto, għandek kap ta' partit li huwa kap tal-Oppożizzjoni regolat bil-Kostituzzjoni, ġifieri xi naqra influenza. Immaġina Chris Cardona qed jitressaq kriminalment minn Tonio Fenek fis-seduta li jmiss imorru 50 avukat, imur il-Prim Ministru fl-awla dik l-istess comparison, ġifieri jiena lija kienet żejda. Intant wieħed mill-argumenti li uża l-kap tal-Oppożizzjoni kien li hemm teddida li d-deputat Jason Azzopardi jintefa' l-ħabs dan bl-azzjoni li ħa ċittadin privat li Busuttil prova jitfaħħa fuq il-gvern. Dwar dan l-avukat Montalto għalhekk. Però realtà oħra li donnu ħadd ma jrid isemmi di. Illi fir-realtà għall-inqas kemm il-avukati ma naf il-ħadd li qatt mar il-ħabs fuq ir-reat tal-inġurja. Di ħadd ma jrid isemmiha. Ħadd ma jrid isemmiha. Fuq kollox l-eks-kummissarju Peter Paul Zammit uża artiklu fil-liġi li jużaw mijiet ta' ċittadini oħra. Ġara darba l-liġi li hemm fis-seħħ bħalissa tagħti din il-fakultà jiġifieri bl-artiklu 252 tal-Kodiċi Kriminali li jistipula li min iħoss li reputazzjoni li ġiet tiegħu ġiet danneġġjata bi kliem ġesti diżinni ta' ħadd ieħor, għandu dritt jagħmel din il-kwerela u jitlob li jittieħdu passi kontra dak li jkun. Mela dritt dejjem qiegħed hemm, mhux id-dritt tal-eks-kummissarju Zammit, imma huwa dritt ta' ċittadini kollha. U anke ta' min mhux ċittadin Malti, min jinserta Malta u jsofri inġurja, il-kelma teknika biex nippreċiża hija propri r-reat tal-inġurja taħt l-artiklu 252, għalkemm nirreferu leh bħala malafama, libel kriminali, inġurja. Dak huwa dritt ta' kull min ikun fit-territorju Malti. Fost dawk li jużaw dan l-artiklu kien hemm l-eks-Ministru Tonio Fenek li meta kien Ministru fetaħ każ kontra Evarist Bartolo. Mistoqsi jekk Fenek hux ser jirtira l-azzjoni kriminali biex forsi l-Partit Nazzjonalista jibda jkun kredibbli, il-kandidat Matthew Paris ma rridx iwieġeb u għeddet li jitlaq mill-programm. Inti taħseb illi Tonio Fenek għandu jwaqqa dik il-proċedura għaliex Simon Busuttil ikkundannaha? L-argument huwa relevanti, l-argument huwa kompletament irrelevanti. Din hija kawża ta' malafama, mhux kawża ta' il-kawża ta' Tonio Fenek hija identika l-istess. Malafama. Taħseb għandu jwaqqa? Din hija kawża ta' malafama. Illum qed tikkundannaha inti. Tista' tippermetti. Wieġeb fuq di wkoll. Ikkundannaha. Kompli. Għandu jwaqqa mela. Ħaj wieġeb. Jiena trid inti ħin kollu tiegħi qed jitkellem waħdu, mhux problema, u nitlaqgħu